tas-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna jkunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema nitolbu. Idħol għalina quddiemek Marija mimlija bil-grazzja. Nitolbu għamel mulej li Mazza Marija di l-Verġni bid-dar tagħha tkun għalina ta' għajnuna u konsolazzjoni teħrisna minn kull tiġri u tdakkarna fil-era u s-siem tiegħek bil-bnet Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom indirku l-mulej tal-Spiritu Santu. Servilkom bħalma San Pawli jissellem lill-komunitajiet sara tiegħu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, il-ħabba ta' Alla u l-għaqda tal-Spiritu Santu tkun magħkom il-kosti. Kemm il-darba Ġesu kien jidher magħhom f'osthom u hija kienet tkun hemm. Ġesu wkoll se jiltaqa' magħna permezz tal-kelma, permezz magħna Ġesu. Iltqajt ma' Ġesu. Jew issa qabel xejn kif aħnek miġburin quddiemek mulej
fil-preżenza tiegħek, fil-preżenza ħaddisa. tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qassam tal-disċipli tiegħu u qal. U kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
ekbor wara li tlaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfura ta' dnubit. Għamlu dan tifkira tiegħu. Dan hu l-misteru tal-fidi